Sinjuri nselmilkom għaddiet ġimgħa oħra nilqakom għal programm ieħor il-Vuċi tiegħek, 3 intervisti ma' 3 MPs tal-Partit Nazzjonalista David Casa, Roberta Metsola u Francis Amidemek. Miegħi għandi l-ewwel l-MP David Casa se nkunu qegħdin nitkellmu bla dubju dwar dak li tiddomina l-aħbarijiet lokali, ġifieri r-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar l-Electrogas u l-impatt tiegħu anke b'rabta mal-kontijiet tad-dawlu l-ilma u l-impatt fuq il-familji Maltin u Awċin. X'inhi l-analiżi tiegħek dwar dan ir-rapport, rapport twil ħafna, però fih ħafna punti importanti li n-nies iridu qed jistaqsu dwarhom. Naturalment dana kien rapport illi ikkonferma dak illi lna ngħidu aħna. Illi ikkonferma dak li ġie żvelat mill-ġurnalisti Ewropej, ikkonferma dak illi kellina f'idejja ġvol dir ir-rapport tal-FAU illi jiena pubblikajt ftit ta' xhur ilu. Jiġifieri illi n-nies f'pajjiżna, illi ċ-ċittadini f'pajjiżna qegħdin jinsterqu. Qegħdin jinsterqu u qegħdin iħallsu id-doppju fil-kontijiet meta jħallsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Jiġifieri dan huwa ser miċ-ċittadini, ir-rapport jitkellem ukoll dwar nuqqas ta' trasparenza, jitkellem ukoll dwar nuqqasijiet serji fil-mod ta' kif ingħataw ċertu tenders u kif intażlu ċerti nies. Naturalment dana ukoll joħloq problema ta' reputazzjoni għal pajjiżna. Ġifieri hawnhekk għandek qegħdin fil-Parlament Ewropew, kulħadd jitkellem illum dwar dan ir-rapport illi żied għal darb'oħra ma' reputazzjoni ħażina li sfortunatament qed joħloq dan il-Gvern, qed joħloq il-Prim Ministru, partikolarment meta tissemma l-kelma korruzzjoni. Illum Malta hija assoċjata kontinwament ma' korruzzjoni. U l-korruzzjoni rridu nfehmu lin-nies għal darb'oħra li korruzzjoni tfisser biss li għandek ftit tan-nies illi qed iħaxnu buthom, illi qed iħaxnu buthom minn fuq serq lill-istess ċittadini. U jista' jkun iva li għandna ekonomija li sejra tajjeb bħalissa, però mhux ekonomija li sejra tajjeb għal kulħadd. Għandna ħafna nies illi ma jlaħqux sal-aħħar tax-xahar, għandna ħafna anzjani li laqqas jistgħu jixxu l-mediċini, għandna ħafna żgħażagħ illi sfortunatament irdu jagħmlu part-time job għal wieħed erba'. Allura meta inti tara li għandek imbagħad 4 min nies madwar il-Prim Ministru illi qed iħaxnu buthom minn fuq dawn in-nies, allura wieħed iva jara li dan il-gvern li suppost huwa gvern soċjali, li suppost dan il-gvern kellu jkun wieħed mill-aqwa gvernijiet fl-Ewropa, llum spiċċajna l-agħar gvern fl-Ewropa għaliex il-gvern Malti sfortunatament huwa llum marbut mal-korruzzjoni u mat-tixħim. Brabta wkoll ma' dak li ġie żvelat, inti matul din il-ġimgħa wkoll bagħat ittra lil Europol fejn tlabthom jaraw l-affarijiet huma għaliex ovvjament l-istituzzjonijiet Maltin nistilfu l-fiduċja fihom, allura inti kellek tirrikorri wkoll għall-istituzzjonijiet Ewropej. Xi tlabthom eżatt? Ara, illum kulħadd jemmen illi l-istituzzjonijiet f'pajjiżna ġew hijacked mill-gvern. Illum ħadd ma għandu fiduċja f'ebda istituzzjoni illi għandna f'pajjiżna. Din hija sfortuna għaliex dina toħloq problemi kbar għad-demokrazija f'pajjiżna, hija perikoluża u allura jiena biex ma jiġrix kif ġieli ġara f'dawn l-aħħar snin li jkun hemm evidenza importanti illi forsi tintilef, illi forsi wkoll nagħlqu għajn minnhom. Jiena l-ewwel semmejtlek l-FIU report. L-FIU report ma ninsewx li l-FIU report li kelli jiena talab biex jiġi investigat Konrad Mizzi u sal-lum dak il-parir mill-FIU ġinjorat. Mela biex ma jerġax jiġri l-istess ħaġa, jiena ħassejt fuq pariri naturalment ta' diversi MPs mill-gruppi politiċi kollha li jiena għandi nikteb il-Europol u biex nassigura illi dik l-evidenza illi sissa qegħdin nitkellmu fuq 17 black biss. Naturalment ma neskludix li fil-futur nibdew nitkellmu fuq kumpanija oħra li jisimha Megbridge, imma meta jasal dak il-mument wieħed imbagħad jitkellem. Irrid li l-evidenza kollha li għandna fuq 17 black tkun evidenza illi għall-inqas il-Europol tinvestiga u żomm sħiħa biex ma jerġax ikollna min jipprova jaħbi jew jalaq għajn waħda għal dik l-evidenza importanti illi għandna dwar 17 black. Ma ninsewx illi minn 17 black kien ħajkonna Ministru
u xef de kabinet tal-Prim Ministru li kull wieħed kull xahar kienu sa jdaħlu 150,000 euro misruqin minant il-poplu Malti u għawċi kollu. Dawk il-flus wara li ktibna l-Bank Nur ġew frizzati u rridu nassiguraw li dawk il-flus jerġaw jiġu riturnati mhux fil-bwiet ta' Kiċ Kembri u Konrad Mizzi, ma jerġaw riturnati liċ-ċittadini ta' Malta u Għawdex. Fl-aħħar fuq tema differenti, dil-ġimgħa wkoll kellek intervista ġiet magħżul min-naħa tal-Partit Popolari Ewropew biex titkellem dwar ir-rwol tiegħek ta' koordinatur fil-qasam soċjali hawnhekk fil-Parlament Ewropew. Tkellem dwar diversi temi li jolqtu direttament il-familji, anke Maltin u Għawċin. Ra se nsaqsik, x'għattilhom eżatt il-Partit Popolari Ewropew? Naturalment, irridu l-ewwel nett naraw il-dossiers illi għandna bħalissa jiġu magħluqa, speċjalment dawk id-dossiers li huma waqt negozjati mal-Kunsill u mal-Kummissjoni. Hemm id-direttiva tiegħi illi se tkun suċċess dak li għandu x'jaqsam drittijiet ġodda għal-ġenituri meta jkollhom it-tfal, jew meta jaddottaw it-tfal, dritti ġodda l-min jieħu ħsieb li l-ġenituri tiegħu meta dawn ikunu xjuħ, jew meta dawn ikunu mardu. Għandna dawn id-dritti ġodda u wasalna fl-aħħar fażijiet ta' qbil. Nittama illi fil-ġemat li ġejjin da jenala. Għandna però issues importanti illi rridu naraw illi nittakiljawhom fil-futur u għalhekk ħanamluhom fil-programm elettorali. Fosthom pereżempju dawk in-nies illi ilhom qiegħda għal ħafna snin. Il-preokkupazzjoni tagħna u daħħalniha fil-programm elettorali wkoll ta' żgħażagħ li huma m'għandhom xogħol bħalissa illi il-dawn in-nies mhux intuhom biss il-flus biex jgħixu, imma li rridu ntuhom l-għodda biex inkunu nistgħu permezz ta' dawk l-għodda nerġgħu ndaħluhom lura fid-dinja tax-xogħol. Dan huwa l-qofol anzi tal-ħsieb li għandu l-Partit Popolari fuq dawn nies. Għandna n-nies li qed jgħixu fil-faqar, irridu nittekiljaw ukoll dik l-ixu għaliex anke sfortunatament f'pajjiżna dak il-numru f'Malta hija dejjem jola. Għandek nies li jgħixu waħedhom, tisejħula loneliness aħna, però hemm diversi aspetti, jista' jkunu żgħażagħ, jistgħu jkunu missirijiet jew ġenituri li jgħixu waħedhom, jew tfal waħedhom, jiġifieri dan huwa ftit aspetti li jolqot il-kull settur taċ-ċittadini ta' Malta u Għawdex u tal-Ewropa. Naturalment dawn huma issues li jaqgħu taħt ir-responsabilità tiegħi bħala koordinatur tal-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali u tax-xogħol. Nisperaw illi ċ-ċittadini jarfu illi il-Partit Popolari Ewropew huwa l-partit, u allura anke l-Partit Nazzjonalista, x'aħna niffurmaw parti mill-Partit Popolari Ewropew, huwa l-partit illi jemmen fil-verità fl-opportunità illi nagħtu lil kull ċittadin, jemmen ukoll illi aħna bħala Partit Popolari Ewropew irridu li l-Ewropa tibqa' l-iktar post attrajenti għax-xogħol, l-iktar post attrajenti biex tinvesti u biex tgħix. U biex nagħmlu dan irridu nneħħu social imbalances illi għandna fl-Ewropa billi nagħtu opportunitajiet u għodda biex dan ikun jista' jiġi immerat. David, grazzi ħafna. Aħna issa se ngħaddu għal kumment qasir min-naħa tal-ex Prim Ministru u ex-Kap tal-Partit Nazzjonalista Lawrence Gonzi li din il-ġimgħa kien fil-Parlament Ewropew se jkun qed ikellimna wkoll dwar il-ħidma tal-MEP David Casa b'rabta mad-direttiva tal-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. Naraw. Waħda mill-iktar affarijiet importanti għalina l-koll, għall-familji tagħna kollha, għall-ommijiet, il-missirijiet, it-tfal tagħna u għall-anzjani tagħna hija l-kapaċità li fis-soċjetà tal-lum insibu l-bilanċ bejn id-doveri tagħna fuq il-post tax-xogħol biex naqalgħu x'nieklu. U d-doveri tagħna lejn il-familja, ir-responsabbiltajiet li għandna fid-dinja li qed ngħixu llum daw l-isfidi huma kbar ħafna. Jiena nieħu pjaċir li l-Parlament Ewropew ħal inizjattiva li jindirizzadi biex nagħmlu bidliet kbar għal-ġid tal-familji tagħna fl-Ewropa fil-qasam tal-bilanċ ta' bejn ix-xogħol u r-responsabbiltajiet l-oħra. Imma iktar nieħu pjaċir meta nara li dawn l-effetti sa jkollhom effett pożittiv ħafna fuq pajjiżna, fuq il-familji tagħna, għaliex il-kriterji, il-bilanċ, ir-regoli li joħorġu mill-Parlament Ewropew eventwalment se jiġu applikati anke f'pajjiżna. David Casa ilu jaħdem fuq din il-direttiva issa numru ta' xhur.
l-informazzjoni li għandi li xogħol mexa ġmielu, jalla naslu għal konklużjoni malaj fuq di biċċa xogħol mhijiex faċli, hija eżerċizzju qawwi biex issib dialogu u diskussjoni u ftehim bejn il-Parlament, il-Kummissjoni u bejn il-gvernijiet mbagħad indipendenti kull pajjiż. U allura nsellimlu għaliex qed jagħmel biċċa xogħol tajba li eventwalment sassarraf bidliet importanti għall-familji kollha fl-Ewropa, imma speċjalment ukoll għall-familji Maltin. Mana s-sana l-MEP Roberta Metsola maħħa se nitkellmu dwar diversi temi wkoll li maddejjin bħalissa kemm f'Malta kif ukoll hawnhekk fi Brussell, se nibdew nitkellmu dwar tema partikolari li f'Malta dominat l-aħbarijiet fl-aħħar jiem, ovvjament it-tifkira tal-qtil ta' Raymond Caruana fil-Gudja. Kien hemm ukoll attività organizzata mill-Partit Nazzjonalista fil-każin tal-Gudja, però f'Malta kien wkoll qtil ieħor perstom ta' Karin Grek u anke ftit tax-xogħlilu tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja li s'issa għadna ma nafux minnu il-moħħ wara dawn it-tliet tiqtil, il-kummenti tiegħek dwar dan. Ekku, jekk tħares lejn il-kummenti ta' Dr. Adrian Delia fir-rigward tal-qtil ta' Raymond Caruana u uża l-kliem li tajjeb li wieħed jirrepetihom li f'kultura ta' impunità, jiġifieri fejn reat ma jiġix punit, inti kollok kultura ta' dawn l-affarijiet li jiġru kif kien iseħħu fis-sninijiet 80 għadna u issa qed ngħixu fl-istess tip ta' sitwazzjoni ta' ħajja. U din hija xi ħaġa li ħallilna għandna tinkwetana kemm bħala politiċi ma bħala Maltin u Għawċin li nixtiequ li f'pajjiżna jirrenja l-paċi, jirrenja l-kultura li inti tista' tissieħeb ma' partit politiku, titkellem f'isem partit politiku, tkun attivist f'diversi organizzazzjonijiet mingħajr ma jkun hemm il-periklu li inti titlef ħajtek. U fil-fatt din il-ġimgħa aħna kommemorajna tista' tgħid il-qtil ta' Raymond Caruana 32 sena ilu, jiena żort il-familja ta' Raymond iltqajt magħhom u ippreżentajtilhom tifkira żgħira ta' diskorsi li għamlu l-erba' kapirijiet tal-Partit Nazzjonalista li kellna minn dak il-qtil, ġifieri Edi Fene Kadami, Lawrence Gonzi, Simon Busuttil u Adrian Delia, id-diskorsi li huma għamlu fir-rigward ta' Raymond Caruana fejn ġie imsejjaħ eroj li ta' ħajtu għal-battalja li aħna kellna kontra il-vjolenza f'dawk is-snin daqshekk korroħ ta' pajjiżna, imma il-mistoqsija tibqa' min kien il-moħħ wara dawn il-qtil bħal Raymond Caruana. Aħna kellna wkoll lil Karin Grek li wkoll f'lejn l-aħħar ġifieri fi kuntest ta' miliet lejn l-aħħar ta' Diċembru inqatlet bitra bomba u ftit iżjed minn sena ilu Defni Caruana Galizja. Jien nixtieq ngħix f'pajjiż fejn dawn ir-reati ma jseħħux huma reati li inti jkollok imħuħ kbar wara xewqa li persuna tagħlaq ħalqa. U din li tbeżżani poġġini f'sitwazzjoni fejn inħares lejn dan il-pajjiż li nixtieq li tfal tiegħi jikbru fih u jkunu gburin li jiġu minn dak il-pajjiż. U għalhekk aħna bħala oppożizzjoni rridu nkomplu fil-battalja tagħna fil-kampanja politika tagħna li nkomplu nirrikjedu li nkunu nafu u li ssir il-ġustizzja. Ħankellmek issa fuq tema forsi daqsxejn isbaħ minn dan il-qtil li semmejna. L-istudenti gradwaw il-ġimgħa l-oħra nkarajna fuq Facebook numru ta' studenti ġew l-uffiċċju tiegħek il-Ħamrun jiċċelebraw bħalissa żmien sabiħ kemm għall-istudenti kif ukoll għall-ġenituri n-nanniet li jaraw lil uliedhom u neputijiet igawdu nista' ngħid dak is-sagrifiċċju li jkunu għamlu fis-snin ta' qabel. Il-messaġġ tiegħek mhux lill-istudenti, issa lill-gradwati li jibdew jaħdmu jfittxu impjieg jew jiddeċidu jkomplu x'jistudjaw. Naħseb waħda mill-isbaħ memorji tiegħi kienet meta jien gradwajt bħala avukat, niftakar kemm għamilna briju, kemm għamilna storbju fit-toroq Maltin u meta rajt dawn tista' tgħid dan l-istorbju li ddaħħal fl-uffiċċju tiegħi fil-Ħamruna il-ġimgħa filgħodu kien mument verament sabiħ, għalfejn sabiħ għaliex li tara grupp ta' studenti tant huma kuntenti li gradwaw minn università tajba li għandna f'suġġetti f'dan ir-rigward kienu tal-istudji Ewropej li ħasbu li kienet xi ħaġa
sabiħa li inti tmur tinvadi uffiċċju ta' membru tal-Parlament Ewropew hemmhekk kien hemm grupp li verament huwa kbur u qed iħares il-qudiem lejn il-karriera f'dan is-settur għalihom. Tajjeb ukoll li jiena nsellem lil kull min igradwa u lil ġenituri ta' dawk l-istudenti li tant huma proud. Meta jiena igradwajt ma kienx hemm Facebook, ma kienx hemm Instagram, din il-ġimgħa Facebook u Instagram kienu mifqu għajn b'ritratti ta' studenti li gradwaw. Issa il-pass li jmiss, il-pass huwa li nħarsu lejn kif l-ekonomija tagħna trid tibqa' tikber biex tattira studenti u persuni li gradwaw f'setturi differenti u anki noħolqu courses li jistgħu jiġu studjati propju biex nimlew ċertu gaps li għandna fis-soċjetà. Hija tajjeb li aħna dejjem inkunu l-ekonomija tagħna immirata biex kemm jista' jkun studenti li jiggradwaw mill-EMCAS mill-Università ta' Malta jisibu xogħol f'Malta li jkun ta' sodisfazzjon għalihom u li jkun fil-linja ta' dak li studjaw. Sfortunatament wisq nies u wisq żgħażagħ li jgħidu li jiena studjajt minn 4 snin nistudja kors imma għadni ma sibx xogħol adattat ta' linja. Jiġu jitkellmu miegħi in-nannit ta' dak iż-żagħżugħ kif jista' jkun wara 4 snin 5 snin studju u dan qiegħed id-dar ma jistax isib xogħol jew li jekk ħajsib xogħol assolutament mhuwiex adattat għal dak li huwa studja. Ġifieri aħna wkoll irridu bħala partiti politiċi u rappreżentanti politiċi niżguraw li l-ekonomija tagħna l-istudji u l-korsijiet fl-università u f'dawn l-istituzzjonijiet jirriflettu l-ekonomija tagħna u l-bżonnijiet tagħha. Fl-aħħar nett mill-uffiċċju tiegħek il-ħamru nħomorru Sawdex fejn fl-aħħar jiem ukoll fl-aħbarijiet segwejna kif inti ftaħt post bażi fejn inti tista' tiltaqa' mal-Awċin ma jindhomx bżonn jaqsmu lejn Malta. X'inhi r-raġuni li Għawdex huwa daqshekk forsi speċifiku anke fil-ħidma tiegħek bħala MEP? L-ewwel nett hekk kif ġejt eletta jiena kull ġimgħa nitla' Għawdex inżur il-postijiet kollha differenti, niltaqa' man nies nidħol fid-djar tagħhom, inżur l-iskejjel, inżur il-postijiet tax-xogħol, nara x'hemm bżonnijiet meta mqabbel ma' Malta għaliex naraf li qatt hemm żvantaġġi kbar. Din is-sena wkoll kienet dominata il-ħsieb il-concerns li aħna għandna dwar il-fatt li s-saħħa f'Għawdex ittieħdet mill-Awċin mingħajna bil-fjask li għandna bl-isptar f'Għawdex u allura jiena dejjem immur Għawdex u nisma' x'għandhom bżonn, x'iridu minna l-Awċin jiena bħala rappreżentanta lill-kostitwenza tiegħi tinkludi lill-Għawdex u jiena tant gburija b'dak il-fatt. Imma jiena raft ukoll li għandi bżonn post permanenti fejn niltaqa' mal-Awċin li jixtiequ jiġu jiltaqgħu miegħi u għalhekk jiena ħadd id-deċiżjoni li niftaħ din il-bażi permanenti kif qed insejħula biex persuni jikkomunikaw miegħi u jiltaqgħu miegħi hemmhekk. Jiena looking forward fil-fatt din il-ġimgħa diġà iltqajt ma' persuni f'dak l-uffiċċju allura looking forward li sal-elezzjoni li ġejja u jekk Alla jrid anki wara jekk il-poplu Malti u Għawċi jażel li iżommni fil-Parlament Ewropew bħala rappreżentanta tiegħu inkompli nagħmel dak minn dik il-bażi post permanenti fejn niltaqa' ma' kull min jixtieq ikellimni. Roberta Metsola, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek, aħna nifqu għal waqfa qasira u mbagħad inkomplu b'intervista mal-MEP Francis Zamid-Demek Oman. Nilqa' magħna issa lill-MEP Francis Zamid-Demek miegħu wkoll se niddiskutu diversi temi, bla dubju ma nistgħux ma nitkellmux Francis dwar ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-kuntratt tal-Electrogas, rapport li ma daħalx biss fuq il-kuntratt iżda anke fuq l-impatt tiegħu fuq il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin. Ir-reazzjoni tiegħek għal dak li ġara meta ġie ppubblikat ir-rapport kif ukoll fil-kummentarju ta' wara. Jiena ir-reazzjoni tiegħi fuq dak ir-rapport huwa rapport li jagħmel fl-opinjoni tiegħi kundanna oħra mill-iktar ċara kontra l-aġir ta' dan il-gvern li mingħajr ma kellu bżonn baqa' sejjer bil-proġett tiegħu tat-tieni power station. Inti semmejt l-impatt fuq il-familji. Ir-rapport jarġa' jagħmilha ċara id-differenza li hemm fil-prezz tal-enerġija minn din il-power station il-ġdida għal prezz li il-poplu Malti iħallas meta ikun qed ikollu id-dawl mill-interconnector li huwa proġett li jagħmel il-Gvern Nazzjonalista. Hija differenza ta' iktar minn 53 euro kull unit. Hija differenza li fit-totalità tagħha tfisser li aħna allura ikonna nonfqu 200 miljun iktar. U mbagħad allura wieħed jagħmel id-domanda mela x'kien
il-veru bżonn ta' din il-power station. Ma hawnhekk rapport tal-awditur jagħmel kumment għalija interessanti. Jgħid li dawk li huma minimum requirements ħafna iktar minn darba, mhux f'każ iżolat, laqqas biss intlaħqu. Jiġifieri il-minimum requirements ta' kif tagħmel proċess serju kif inti taġġudika tender. Semma diversi punti. Semma il-punti pereżempju li il-bid tal-Electrogas kien referut għal parir legali fil-waqt li dak tal-konsorzjum ieħor ma kienx referut. Jitkellem dwar li kellek anki nuqqas ta' investiment skont l-istess kriterju ta' tender, nuqqas ta' 20 miljun. Għandek ukoll narġu referenza għal fatt li l-gvern kien ta' garanzija għall-investimenti li jagħmlu l-Electrogas, flok ma dik il-garanzija marru huma il-bank għaliha. Imma mbagħad naħseb għalija biex nuża frażi bl-Ingliż li cherry on the cake, niskopru mir-rapport tal-awditur li l-bniedem wieħed mill-nies almenu li jekk kienet jagħmel parti mill-għażla fl-istadju finali huwa l-istess Brian Tonna, b'impjegati miegħu tan Nexia BT li huwa l-istess bniedem allura li qiegħed jafża lill-kumpanija 17 Black li issa nafu li hija ta' wieħed mill-iktar persuni ċentrali fil-kumpanija Electrogas biex minn dik il-kumpanija jgħaddu l-flus lill-kumpaniji segreti tal-Ministru Konrad Mizzi u ta' Keith Schembri. Jiġifieri da joħroġ mir-rapport tal-awditur. Mbagħad il-Gvern jagħmel il-konferenzi tal-aħbarijiet u jitkellem fake news u jipprova jdawwar di l-aħbar isuk għandu xi rebħa mir-rapport tal-awditur. Jiena nistieden il-kulħadd jaqrah dak ir-rapport tal-awditur u tara il-konferma mill-ġdid tal-ingann, tal-korruzzjoni u tan-nuqqas ta' serjetà assoluta tal-Gvern preżenti. Fatek tara l-medja kollha b'mod lokali, tneħħi l-medja tal-Partit Laburista kollha rrapportat il-fatti u mhux il-fake news meta dak li kien hemm miktub fir-rapport ġifieri. Però fuq tema oħra sa mmorru Renju Unit, Brexit. L-affarijiet qed jinbidlu mhux minn ġurnata l-oħra, naħseb minn sija l-oħra, però issa kollox kulħadd qed jistenna l-vot fil-Parlament Ingliż il-ġimgħa d-dieħla. Taħseb illi ħanaslu sa' Marzu ġifieri f'April li ġej l-Ingilterra ħatkun barra mill-Unjoni Ewropea? Ħanpoġġu hawnhekk. Jiena huwa suġġett li qed insegwi bl-iktar mod dirett, l-iktar mod dirett għaliex jiena tajt l-inkarigu fil-Kumitat tal-Affarijiet Legali biex inkun shadow rapporter parti mit-tim tal-Partit Popolari Ewropew li qed insegwi x'qed jiġri rigward Brexit, f'kuntatt regolari u kontinwu mal-ħabib tiegħi ta' ħafna snin mal-Brock li huwa mbagħad il-persuna li qed jikkoordina l-pożizzjoni tal-partit tagħna għar-rigward tal-negozjati fuq Brexit fejn wasanna llum. Illum qegħdin fis-sitwazzjoni li dak li huwa il-Kunsill Ewropew kif nafu il-ftehim issa qabel miegħu aċċettah. Il-ftehim bejn l-Unjoni Ewropea u l-Ingilterra u r-Renju Unit. Imma issa dak il-ftehim irid jgħaddi mill-Parlament Ingliż, mod partikolari mill-House of Commons, irid jgħaddi wkoll mill-Parlament Ewropew, imma ħanibda bil-Parlament Ingliż. Il-Parlament Ingliż, waw l-ikbar ostakolu, irid jieħu il-vot nhar it-tlieta li ġej. Il-ħin ta' Malta jkunu 8. Se jiġri. L-indikaturi fil-ġranet li għaddew, naħseb żgur idaħlu fina sens ta' dubju jekk dak il-vot u se jgħaddi. Għaliex inti għandek design fl-istess partit konservattiv li safti ġranet ilu għal-mennu dikjaraw li kienu kontra, għandek il-Partit Laburista tiddikjara li huwa kontra, għandek ukoll l-alleati ħanajtek li użat Theresa May fil-Gvern Ingliż, ġifieri DUP, li qed jgħidu li assolutament huma kontra. Donnom qed jippruvaw l-istrateġija li ħallu l-membri parlamentari fil-House of Commons qabel ma jaħdu l-vot jippruvaw jemendaw, ma wieħed irid jara kif se jemendaw, għax dan huwa ftehim li fis-sustanza tiegħu għalmenu ma jistax ikun emendat u hemm dak il-vot. Jekk il-vot fil-Parlament Ingliż jgħaddi, il-probabilità li mbagħad l-għada fil-Parlament Ewropew ngħaddu wkoll il-vot fejn naqblu mal-ftehim u l-Ingilterra toħroġ fid-29 ta' Marzu fil-11 ta' bil-lejl mill-Unjoni Ewropea skont ftehim ċar. Ftehim li wkoll jipprovdi għal perjodu ta' tranzizzjoni biex wieħed jirregola relazzjonijiet futuri bejn l-Unjoni Ewropea u l-Ingilterra. Jekk dak il-ftehim imma ma jgħaddix, allura hawn sitwazzjoni ta' kriżi serja. Żgur għall-Ingilterra, però żgur b'impatt kbir fuqna. Għaliex dik iċ-ċirkostanza
il-Prim Ministru tal-Ingilterra trid tiddeċiedi jew tirriżenja, jew titlob vota fiduċja ġdid, żgur m'għandix l-ebda għażla li tarġa' tiġi għand l-Unjoni Ewropea u tarġa' tipprova tinnegozja. Allura l-għażliet jispiċċaw tnejn. Jew li l-Ingilterra toħroġ allura mingħajr ftehim għax ma jkunx hemm ftehim li hemm qbil fuqu, u nafu anki bil-previżjonijiet li għadu kif għamel, pereżempju il-Bank of England li jgħid li tkun l-ar sitwazzjoni ekonomika fl-Ingilterra miż-żmien tas snin 30, daqshekk tkun kbira ir-riċessjoni. Jew inkella, u dinna però tirrekjedi għażla politika għalija matura ħafna u wieħed irid jara anki l-pożizzjoni issa tal-Partit Laburista fl-Ingilterra xi tkun li jgħidu mela isma' wasal iż-żmien li l-poplu fl-Ingilterra issa jiddeċidi fuq il-fatti, mhux fuq forma oħra ta' fake news li kellu qabel, u allura il-kunċett tat-tieni referendum li jiena naturalment mill-lat tal-minu personali nippreferi dak u nippreferi li jkolli deċiżjoni finali mill-poplu tal-Ingilterra għall-Unjoni Ewropea u għall-Parlament Ewropew ikonna diffikultajiet iva, jkollna diffikultà allura jekk issa il-poplu Ingliż jarġa' jiddeċidi li jkompli narġgħu indawru l-kompożizzjoni tal-Parlament Ewropew. Il-problema tat-timing ukoll ta' meta jsir ir-referendum. Il-problema tat-timing għax hekk ma jsirx qabel Mejju l-ewwel nett kif inti tista' tinkludi il-kandidati mir-Renju Unit anki għall-Parlament Ewropew. Imma teknikament jista' jsir għaliex jekk inti tuża l-perjodu ta' 6 ġimgħat biex issejjaħ referendum għadu jista' jsir. Però kollox l-ewwel u qabel kollox jiddependi fuq il-vot fil-House of Commons nhar il-tlieta li ġej, u mbagħad aħna min-naħa tagħna nsegwu il-vot skont anki xi jkun ġara l-Ingilterra fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu il-ġimgħa d-dieħla nhar l-erba'. Għalina dan huwa suġġett importanti mhux biss għaliex huwa l-Unjoni Ewropea u l-Ingilterra, imma x'aħna rridu naraw l-impatt ukoll fuq iċ-ċittadini kollha Ewropew, inkluż il-Maltin u l-Awċin, li qegħdin l-Ingilterra jistudjaw, qegħdin jaħdmu, qegħdin jgħixu hemm. Tajjeb, aħna rridu nipproteġġu lilhom fuq kollox. Bħalma nassumi li min-naħa tal-Ingilterra jridu jipproteġġu bil-maqlub min huma Ingliżi u qegħdin f'pajjiżi oħra tal-Ewropa. Allura għalina ma bħala poplu Malti li għandna rabti speċjali mal-Ingilterra huwa suġġett importanti ħafna u żgur li il-ħidma tagħna fil-Parlament Ewropew dejjem tkun waħda impenjattiva ħafna u da jkompli jiżdied fl-aħħar sessjoni tagħna il-ġimgħa d-dieħla qabel ma nifqu ftit tal-miliet anke għax se nkunu qed nikkonċentraw fuq l-aħħar żviluppi rigward il-Brexit. L-aħħar suġġett brabta mal-qasam tas-saħħa nisimgħu diversi anke fl-aħbarijiet però anke żgur fin-nies li tiltaqa' magħhom f'Malta u għawdex persuni irġiel li batu bil-kanċer tal-prostata. Il-ħidma tiegħek f'dak li għandu x'jaqsam mal-kanċer hawnhekk tkun mod regolari, però dwar dan il-kanċer partikolari x'inhi? Iva, li kelli l-fatt li jiena issa qiegħed ukoll fil-grupp MEPs Against Cancer, naħseb qed tixħal il-bozza biex gruppi li qed jaħdmu fuq qosma differenti tal-kanċer ukoll javviċinawni. U kont avviċinat minn grupp li qed jifforma jissejjaħ il-Real Man Against Prostate Cancer li dana għandu il-pjan u tal-applajnuna tiegħi biex aħna namlu anki kampanja pereżempju ta' awareness, biex meta nitkellmu dwar il-breast cancer għan-nisa għalkemm xi kultant jolqot anki l-irġiel, aħna nużaw pereżempju x-xahar ta' Ottubru il-Pink Month tajjeb biex nifmu il-ħtieġa li jsir screening. Anki fuq il-prostate cancer li huwa l-iktar forma ta' kanċer komuni fl-irġiel, hemm bżonn l-screening, hemm bżonn l-screening dak li jieħu l-forma ta' eżami tad-demm, l-ewwel eżami li ssir, dik li jgħidula l-PSA test biex ikunu jafu għandhom dik il-kondizzjoni. Għaliex iktar ma tkun taf kmini, iktar mbagħad tidentifika l-kura kmini. Allura jiena ser inkun qed ngħid dan il-grupp dawk li huma kampanji ta' awareness, anki mbagħad biex inkomplu fuq il-prinċipju ġenerali li jrid ikun hemm l-aċċess għal kulħadd għal kull mediċina, inkluż mediċini ġodda li huma għalijin ħafna u li kulħadd ikollu aċċess għalihom, li allura jkun hemm politika Ewropea fuq dan il-qasam li jkun hemm iktar riċerka u da għalija jorbot ma dak li qed nagħmel mbagħad fuq il-kanċer b'mod ġenerali għaliex kull forma ta' kanċer irridu naħdmu biex neliminawa, biex innaqsuha, biex ikun hemm iktar riċerka, biex ngħinu mhux biss il-pazjenti imma anki l-familji u biex ikun hemm dal-aċċess li jiena tkellim dwaru għal kura kollha li wieħed jista' jidentifika għal tipi differenti ta' kanċer. Grazzi ħafna l-MP Francis Damidemek, aħna nkunu miegħek, però anke mal-żewġ MPs l-oħra David Casa u Roberto Mazzala l-ġimgħa d-dieħla minn Strasburgu kif spjega l-MP Damidemek nkunu din niddiskutu dak li ġara fl-aħħarjem b'mod partikolari wkoll dwar id-deċiżjoni tal-Parlament Ingliż u anke tal-Parlament Ewropew brabta ma' Brexit. Sal-ġimgħa d-dieħla insemmilkom.